Il-Partit Nazzjonalista għadu ma talabx lill-assistent parlamentari Stephen Spiteri li huwa wkoll il-kuġin tal-Prim Ministru Lawrence Gonzi biex jaffaċċja l-konsegwenzi tal-li kisser il-kodiċi tal-etika għal membri parlamentari meta naqas milli jiddikjara l-assi tiegħu għall-inqas darba f'din il-leġislatura. Fil-konfront tal-kuġin tal-Prim Ministru ma ttieħdet ebda azzjoni, lanqas wara li sar magħruf li prova jiżgwida meta qal li kien ippreżenta d-dikjarazzjoni tal-assi. Mhux talli Spiteri ma affaċċja ebda konsegwenzi talli l-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista David Aġus qal l-One News li għadu lanqas kellem lid-deputat tiegħu dwar il-każ. Bħala wib tal-Partit Nazzjonalista inti kellimtu dwar dan? Le, jiena ma kellimx il-Stephen Spiteri dwar dan. 4 tim wara li kien żvelat il-każ f'kummenti ma' One News, David Aġus qal li ma kienx jaf x'għamel u x'mamilx l-assistent parlamentari Stephen Spiteri li huwa wkoll l-aktar deputat tal-Gvern li ma jattendix għas-seduti tal-Parlament. Jiena ma nafx Stephen Spiteri x'għamel u x'mamilx fil-ċirkostanzi partikolari. Mistoqsi jekk humiex se jittieħdu passi kontra Spiteri, David Aġus qal li għad irid jara l-każ x'inhu. Nara l-każ x'inhu u jekk hemm bżonn il-każ jiġi b'xi mod iktar investigat jew xi ħaġa, nitkellmu naraw x'hemm. Qal li dawn huma affarijiet li jiġu diskussa internament fil-partit u jekk il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma jara xejn ħażin fli jagħmel Stephen Spiteri m'għandhom għalfejn jittieħdu ebda passi. Jekk il-partit, il-grupp iħoss m'għandux għalfejn jittieħdu passi ma jittieħdux. Stephen Spiteri daħal fil-Parlament wara li fl-elezzjoni ġenerali tal-2008 il-kuġin tiegħu il-Prim Ministru Lawrence Gonzi ċedilu postu fit-tieni distrett.